B'effett mill-ewwel ta' Wissu il-prezz tal-ħalib lokali kollu ola b'medja ta' 3 ċenteżmi. Iż-żewġ ċenteżmi fuq il-kartuna tal-ħalib iż-żgħira u 4 ċenteżmi fuq il-kartuna l-kbira. Fl-ewwel reazzjoni tagħha il-Malta Dairy Products attribwiet din l-aħħar żieda għaż-żieda fil-prezz internazzjonali taċ-ċereali. U jumejn wara li ġiet introdotta din iż-żieda li ma żieda ntbatet biss lil tal-ħwienet u ma ġietx ippubblikata, One News tkellem ma' bosta konsumaturi dwar dan. Mhux ħaġa tajba x'il-ħalib wieħed mill-iżjed prodotti li jintuża, allura ma naħsibx li l-poplu jieħu pjaċir bija. Inħosshom li huma peaceful fuq n-nies. Rad kollox wara minn barra, imma l-pagi ma għolux. Tħossa meta tixri wieħed mod. Meta tixri kuljum. Tużaħ inti l-ħalib? Kuljum. Skim du mill-ieħor. Żieda għalina ħażina għall-anzjani ju. 600 euro fix-xahar xi titgħamel, tlieta fil-familja. Għoli bizzejiet u reġgħu għolli junna. Jiena pensjonat, ġifieri bil-posti ju ta' pisu hija. Dil-pensjoni li għandna żgħira nistgħu ġifieri dattaxxi kollha, kif jista' jkun.